Malta reġistrat it-tieni l-akbar żieda annwali fl-industrija tas-servizzi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropej l-Eurostat, f'April li għadda pajjiżna kellu tkabbir f'dan ir-rigward li laħħaq id-doppju tar-rata medja li bih kibru tali servizzi fl-Unjoni Ewropea u żona euro meta mqabbel mal-istess perjodu sena li għaddiet. Fil-fatt waqt li Malta reġistrat tkabbir ta' 10.1% fl-industrija tas-servizzi, l-Unjoni Ewropea kellha tkabbir ta' 4.2% u żona euro 4.8%. Din l-industrija tiġbor fiha servizzi ta' trasport u l-ħażna, akkomodazzjoni u servizz tal-ikel, informazzjoni u komunikazzjoni, beħ jew kiri ta' proprjetà, attivitajiet professjonali, xjentifiċi jew tekniċi u dawk amministrattivi jew ta' appoġġ. L-akbar tkabbir kien irreġistrat mill-Lussemburgu b'14.3%, waqt li wara Malta kien hemm mill-Litwanja b'7.6%. L-akbar tnaqqis reġistrat fl-aħħar sena kien fir-Rumanija, id-Danimarka u l-Ungerija li flok żiedu naqsu l-attività b'5% u 3.9% rispettivament. Skont l-ewwel stimi tal-Eurostat il-produzzjoni fil-qasam tas-servizzi f'April li għadda żdiedet b'1.1% kemm fiż-żona euro kif ukoll fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi meta mqabbel max-xahar ta' qabel.